Il Aukom al teleshopping iħor min ferdil furniture fejn il-lum ħankunu għadin nurukom mwejjet tal-ker kif ukoll siġijiet għal magħhom. Din hija dining table fixed, din id-darba mhijiex extendable. Din id-dining table is-taħħa huwa ta' 150 cm by 90 cm. Il-fatt anka fil-witch huwa differenti, għandu disin frosted bordura magħha u għandha anke xkaffa taħt il-witch li hija frosted, għandha saqaj tagħha huma krom. Il-prezz ta' dining table huwa ta' 230 euro. Hawnhekk qegħdin naraw siġġu din id-darba flok għandu saqaj tondi dan is-siġġu għandu saqaj qegħdin fil-kwadru dan is-siġġu u bħala ta' pizzerija qiegħda iktar fil-plane. Hemm kuluri differenti minnhom dawn is-siġġu. Ġiet minn fejn wieħed jista' jagħżel u dan is-siġġu jġib il-prezz ta' 62 euro biss. Hawnhekk ġejna fuq mejda differenti wkoll din, din hija mejda il-witch tagħha huwa kollu clear, għandha saqaj tagħha huma fit-tont u tinfetaħ minn mitruf din id-darba, mhux minn nofs, jiġifieri jekk inti trid tiftaħ parti minnha l-mejda tista' wkoll. Din il-mejda ġib il-qisin tagħha ta' 1 follow by 90 cm, imma però tista' tikber għal 2 metri wkoll din il-mejda. Fil-fatt vera faċli biex tinfetaħ kif qegħdin taraw u ma tellef xejn biex tiftaħha. Il-prezz ta' din il-mejda huwa ta' 490 euro biss. Hawnhekk issa din naraw siġġu daqsxejn differenti dan fil-fatt, siġu huwa plain, imma però id-dar tiegħu mhuwiex dritt, għandu support għad-dar xi qed naqra fit-tont, ġifx tpoġġi bil-qeda fuq u tħoss darek iktar sot. U ta' siġu il-prezz tiegħu huwa ta' 80 euro. Hawnhekk ġejna fuq mejda oħra extendable, din id-darba il-witch tagħha mhuwiex clear il-ġieġ fil-fatt għandu il-biċċa tan-nofs hija frosted. U jinħoloq disin minnu nifsu wkoll. Hija extendable mitruf tagħha bħala dining table u għandha saqaj tagħha krom. Bħala ista' mejda din id-dining table huwa magħluq ta' 125 by 83 cm, imma però tista' tinfetaħ ukoll għal 175 cm, ġifieri din il-mejda magħluqa tieħu erba' min nies u miftuħa tieħu sitt min nies. Il-prezz ta' din il-mejda huwa ta' 380 euro. Hawnhekk qegħdin naraw siġġu differenti minn oħrajn fejn dan is-siġġu għandu l-piping kulur differenti mill-kumplament tas-siġġu. Hemm kuluri differenti minnhom dawn is-siġġijiet u dan is-siġġu jġib il-prezz ta' 79 euro. Nħeġġiġkom biex iċċemplu fuq l-offerti li qed norukom bħalissa u rrid infakkarkom ukoll li s-siġġijiet li qegħdin naraw hemm kuluri differenti minn fejn wieħed jista' jagħżel. Anke s-siġġijiet li qegħdin naraw mhux bil-fors jinxtraw ma' kull mejda li qegħdin naraw, ġifieri jistgħu jinxtraw anka apparti. Kemm ukoll l-imwejjed qegħdin in stock ukoll, ġifieri kemm xi ħadd maġġel aħna nistgħu nagħmlulu delivery malajr ukoll. Bekk mela ċemplu fuq il-numru li qegħdin taraw hawnhekk fuq 27282828 u ħankomplu norukom aktar offerti. Hawnhekk qegħdin naraw mejda oħra tonda. Il-mejda tonda u ma qiegħda berba saqaj u għandha xkaffa taħt li hija sewda. Din il-mejda bħala diameter tagħha huwa ta' 90 cm. U l-prezz tad-dining table huwa ta' 215 euro. Hawnhekk qegħdin naraw siġġu differenti fejn dan is-siġġu jista' jiġi b'żewġ kuluri. Dawn is-siġġijiet għadhom kif jaslu fil-fatt fix-showroom tagħna huma modelli ġodda, dawn is-siġġijiet u dawn is-siġġu jinbih għal prezz ta' 85 euro biss. Hawnhekk ħa norukom sorpriża, sabax fil-fatt anke li hija kienet sorpriża din is-side table. Din hija side table li tiġi mejda kbira ħafna laqqas temmen kemm tista' tikber din il-mejda. Din hija side table li inti jekk m'għandekx spazju fid-dar tiegħek tista' tqiegħda ġa roħna verament żgħira, għax fil-fatt il-qis tagħha magħluqa din id-dining table huwa ta' 45 cm by 90 cm. Imma laqqas temmen kemm tista' tikber din il-mejda tikber iktar minn 10 metri u vera hija faċli biex tiftaħha u talaqa. Fil-fatt din il-mejda tista' tinfetaħ isin differenti, ġifieri mhux bil-fors kif qed tarawha kbira, ġifieri sa massimu ta' 225 cm. U kif qed taraw tista' qiegħda
ġakulotur, per eżempju, din il-mejda, un bad ma tanti għandek bżonna biex tiftaħa dining table, tista tiftaħa fejn trid ukoll. Din il-mejda iġib il-prezz ta' 650 euro biss ukoll. U din il-mejda qiegħda in stock. Hawnhekk qegħdin naraw dining table oħra din hija extendable bħala dining table. Il-qis tagħha magħluqa dining table huwa ta' 1x80. Imma din id-dining table tikber minn ġiex naħa, jiġifieri jekk inti tista' tkabbar naħa waħda u mbagħad tkabbar naħa l-oħra. Hija tikber għal żewġ metri din id-dining table, jiġifieri bħala nies ta' sa 8 fuqha jew anke naqra żgħira aktar. Il-prezz tad-dining table huwa ta' 465 euro. U mbagħad hemm is-siġijiet ukoll għall-magħha. Il-prezz ta' dawn is-siġijiet huma ta' 65 euro. Hemm ħafna kuluri wkoll minnhom dawn is-siġijiet u nfakkar li dawn imwejjed u siġijiet huma kollha from stock ukoll. Hawnhekk qegħdin naraw dining table oħra. Din hija tonda bħala dining table li d-diameter tagħha huwa ta' 1 cm. Din qiegħda bi 3 saqaj u l-prezz tad-dining table huwa ta' 450 euro. Għandek il-ġiġa tagħha wkoll hija ħoxna wkoll mhix irqiqa l-ġiġa tagħha ta' 12 mm. Mbagħad hawnhekk qegħdin naraw dan is-siġġu wkoll li dan is-siġġu huwa anke differenti minn siġġijiet oħrajn fejn fil-materjal għandek anke disin wkoll. Il-prezz ta' dan-siġġu huwa ta' 85 euro biss ukoll u hemm ħafna kuluri wkoll minn fejn wieħed jista' jagħżel dawn is-siġġijiet. Hawnhekk qegħdin naraw dining table oħra. Li dining table għal minn m'għandux daqshekk wisa fil-kamra hija ideali wkoll. Fejn il-qis ta' dining table huwa magħluqa dejjem fiha metru b'90 cm biss. Imma mbagħad tista' tiftaħha wkoll u tiġi għal 6 persuni wkoll din id-dining table. Ġifieri il-qis tagħha mbagħad meta tikber jiġi ta' metru u nofs. Il-prezz ta' dining table huwa ta' 550 euro biss ukoll. Hawnhekk qegħdin naraw siġġu ieħor differenti minn ta' qabilhom li mhuwiex b'saqaj normali imma jibqa' nieżel ukoll bl-istess materjal tas-siġġu sal-art u l-presta tas-siġġu huwa ta' 125 euro biss. U hemm anke aktar kuluri minn fejn wieħed x'jista' jagħżel. Hawnhekk qegħdin naraw dining table b'siq fin-nofs b'disin differenti. Din hija extendable ukoll din id-dining table. Li din dining table magħluqa is tagħha huwa ta' 155 cm by 100 cm. Imma però tikber ħafna din dining table ukoll. Tikber għal 215 cm. Infakkarkom li għandkom anke l-ġiġa hija ħoxna 12 mm. Iktar ma l-ġiġa tkun ħoxna fuq mejda tal-ikel dejjem iktar aħjar ħabba saħħa. Il-prezz ta' dining table huwa ta' 790 euro. Mbagħad hemm dawn is-siġġijiet ukoll li għandek siġġu foam oħxon ħafna ukoll ġifri meta tpoġġi bil-qiegħda fuq tħoss differenza forsi anke minn siġġijiet oħrajn ukoll hemm. Il-prezz ta' dan is-siġġu huwa ta' 85 euro u hemm ħafna kuluri minn fejn wieħed jista' jagħżel ukoll. Issa ġejna fuq mejda oħra differenti, din hija mejda moderna. Fejn imwejjed oħrajn għandha s-siq tagħha ħirġa' min-nofs u din hija extendable bħala dining table. Il-qis ta' dining table magħluqa huwa ta' 1x90 cm. Imma però dil-mejda tista' tikber ukoll sa 190 cm. Ġifri bħala seating capacity din id-dining table tieħu anke 8 magħha miftuħa. Il-prezz ta' dining table huwa ta' 520 euro biss ukoll. Nfakkar ukoll li din id-dining table hija in stock ukoll u l-prezz jinkludi ukoll delivery dejjem sa ground floor ukoll. Mbagħad qegħdin naraw dan is-siġġu li dan is-siġġu fl-opinjoni tiegħi għandu prezz tajjeb ħafna. Dan is-siġġu iġib il-prezz ta' 60 euro biss. U nfakkar ukoll li dan is-siġġu huwa in stock ukoll. Hawnhekk ġejna fuq dining table oħra. Din dining table hija extendable ukoll. B'differenza minn oħrajn, flok mill-ġnub, din dining table tikber mill-parti tan-nofs tagħha. Fil-fatt għandha anke disin partikolari fuq il-ġieġ fuq il-ġieġa ukoll.
din dining table iġib l-istaxa ta' 165 by 90 cm maluqa, imma pero tikber għal 2 metri jumbat, bħala seating capacity din il-mejda, tiħu anka 8 maħħa miftuħa, il-presta din dining table huwa ta' 550 euro bis. Dan is-siġġul li naraw bħalissa għandu disin differenti minn siġġijiet oħrajn. Fejn dan is-siġġu għandu d-dar tiegħu huwa għoli wkoll, jiġifieri meta tpoġġi bil-qiegħda fuqu qed isserraħ naqra aktar darek. Il-presta dan is-siġġu huwa ta' 72 euro. Hawnhekk qegħdin naraw mejda bl-istess sistema tal-mejda ta' qabilha tinfetaħ vera faċli wkoll. U l-qista dining table huwa ta' 128 by 80 cm. Il-presta dil-mejda huwa ta' 470 euro biss. Hawnhekk qegħdin naraw siġġu differenti dan fejn il-krom jibqa' tiela naqra mad-dar tiegħu. U l-presta ta' siġġu huwa ta' 60 euro biss. Hawnhekk qegħdin naraw mejda totalment differenti minn ta' qabilha, fejn din il-mejda qiegħda b'siq waħda fin-nofs u għal min m'għandux daqshekk spazju fil-kamra ma tieħuġ wisa dil-mejda. Hija mejda magħluqa għal erba' min-nies, imma tista' tinfetaħ faċilment għal sitt min-nies. Fil-fatt tinfetaħ mit-tarf tagħha. Kif qed tinnutaw anke l-ħġieġa tagħha, l-ħġieġa tagħha hija 12 mm bħala ħxuna. Il-qista dil-dining table magħluqa huwa ta' 100 by 90 cm, imma però tista' tikber għal 160 by 90 cm. U l-presta dil-dining table huwa ta' 520 euro biss. U mbagħad qegħdin naraw dan is-siġġu wkoll magħha li dan is-siġġu jġib il-prezz ta' 60 euro biss u hemm anke kuluri differenti x'wieħed jista' jara fuq dawn is-siġġijiet. Hawnhekk ġejna fuq mejda differenti wkoll din il-mejda hija bajda mhux ħġieġa matta. Tinfetaħ ukoll differenti minn oħrajn fejn anka s-saqaj tagħha jersqu mal-extendable tagħha. Din il-mejda ġib il-qies magħluqa ta' 140 by 90 cm. U meta qed tinfetaħ iġib il-qies ta' 190 cm. Il-presta din il-mejda huwa ta' 520 euro biss ukoll. Mbagħad hemm dawn is-siġġijiet magħha wkoll li fejn dawn is-siġġijiet iġibu l-prezz ta' 65 euro. Dawn is-siġġijiet hemm anke kuluri differenti minn fejn wieħed jista' jażel ukoll. U dawn is-siġġijiet mhux bil-fors jinbiegħu ma' din il-mejda. Hawnhekk ġejna fuq mejda oħra, din il-mejda hija żgħira, anke forsi hemm min m'għandux spazju fil-kamra. Din il-mejda magħluqa hija ta' 90 cm by 90, hija mejda kwadra ukoll, u din il-mejda tista' tikber id-doppju tal-li hi, jiġifieri l-qis tagħha jista' jsir ta' 180 cm. Tinfetaħ faċilment ukoll din il-mejda tinfetaħ faċilment ukoll. Din il-mejda għandha prezz ukoll speċjali, din il-mejda tinbih biss għal 460 euro biss din il-mejda. Din il-mejda qiegħda in stock ukoll, jiġifieri jekk hemm xi ħadd maġġela li din il-mejda nistgħu nagħmlulu delivery malajr ukoll. Issa qegħdin naraw anke dan is-siġġu ma' din il-mejda li mhux bil-fors jinxtara ma' din il-mejda dan is-siġġu jinbih għal prezz ta' 65 euro. Il-fatt għandu anke ħafna ħjatat fih is-siġġu differenti u s-siġġu plain u hemm ħafna kuluri minn fejn wieħed jista' jagħżel. Għadna kif rajna kwantità kbira ta' imwejjed tal-ikel u siġġijiet għal-magħhom ukoll. Nfakkarkom ukoll li dawn l-imwejjed u siġġijiet huma kollha from stock, jiġifieri kemm xi ħadd maġġel jista' jiġi hawnhekk u jara l-dining table li toġbu u nkunu nistgħu nagħmlulu delivery malajr. B'hekk mela ċemplu fuq dawn in-numru li qegħdin tarawna hawnhekk fuq 27282828 jew kellha 21467353.